Il-Partit Nazzjonalista organizza folla biex tmur ħall-qormi barra l-bini ta' fejn isir xarabank. Dan biex iċċabċab lil Simon Busuttil la jasal u jitlaq mid-dibattitu. Organizzati b'telefonati mid-Dar Ċentrali, il-partitarji waslu b'vannijiet u kitbiet fuq kartun. Fost dawk miġbura kien hemm ukoll uċuħ familjari għaliex kienu fl-istess folla li attakkat il-ġurnalisti sena ilu meta l-kap nazzjonalista Simon Busuttil u d-deputat tiegħu Jason Azzopardi ħaduhom jagħmlu l-istorbju qabel seduta l-qorti. ħaddum bid-dawl f'għajnejja, please! Warra please! Warra please! Kemm aħna f'sorkom bid-dawl f'għajnejja. Viva Simon! Viva Simon! Fost il-folla li bdiet tajjad Viva Simon u nazzjonalisti kien hemm nies b'rekord kriminali. Preżenti wkoll ħu l-Viċi Kap Nazzjonalista u impjegat tal-Partit Nazzjonalista Michael Fenekadami u l-uffiċjal tal-MZPN Niki Azzopardi li kienu fost dawk fdati li jaraw li jkun hemm in-nies u jċabċbu meta jasal il-kap. Il-folla kienet ordinata biex tibqa' tistenna għalkemm dawk bil-van ma setawx jibqgħu sal-aħħar, però Michael Fenekadami der jitkellem man-nies u jgħidilhom li kellu jkun hemm biżżejjed persuni biex jinstema' ċ-ċabċib la joħroġ il-kap.